Tamilni jgħid illi din iż-żona l-unika spazju liberu li għad baqalu wara l-bini kollu huwa biss din il-biċċa din l-ispazju ta' art li għandna hawnhekk. Mela aħna hawnhekk qegħdin naraw illi għalkemm dan l-ispazju huwa spazju illi sissa jidher li għadu ta' xi ħadd privat, imma f'dawn it-30 sena il-residenti adottawh bħala l-ispazju tagħhom. Naħseb li hija ovvja li din l-ispazju għandu jibqa' miftuħ kemm għalina minħabba l-pulmun tagħna, kif ukoll l-impatt fuq il-kappella storika li hija waħdejna, tajjeb, li aħna gburin biha għax aħna għal żona msemmija Santa Margherita minħabba din l-istess kappella u jekk intom forsi tidħlu u tfittxu fuqha taraw li hemm storja twila fuq din il-kappella. Għalhekk naħseb li dan il-bini jekk jisir jeqret dak kollu li hawn fiż-żona. Sfortunatament f'April ħareġ il-permess li nbena 7 filati mad-dawra u għalhekk diġà huwa jidher li minkejja l-oġġezzjonijiet li għamilna isu sar l-ewwel pass biex da l-ispazju jitteħdilna. Nispera li l-awtoritajiet isibu soluzzjoni li dan l-spazju jibqa' għall-pubbliku u għar-residenti tagħna. Qed nippruvaw nifhmu kif ħareġ il-permess tal-boundary wall fuq pjazza. Fejn qatt smajna pjazza ġo raħal jew pjazza x'imkien li nbniet għal skop kummerċjali. Plus hekk l-applikazzjoni għal binja kummerċjali tal hawnhekk ma tagħmel sens għalina għax kull entità kummerċjali se jkun fil-binja jekk joħroġ il-permess diġà għandna kullum kien aħna madwarna aħna within walking distance għandna il-ħwienet kollha madwarna. Hawnhekk hija l-uniku post minn fejn jgħaddu l-karozza tal-linja li taqdi il-komunità ta' Santa Margherita. Naturalment se ssib problema il-karozzi tagħna kbar u xekk biex jidħlu minn żewġ saqin either way ġifieri se jsibu diffikultà wkoll.